L-Arbi, l-Isqalli u t-Taljan u l-Ingliż huma tliet influwenzi ewlenin tal-Sinna. Ma dawn ġieli jissemma wkoll il-Franċiż. Iżda kemm huwa minnu li l-Franċiż influwenza l-Malti? It-tim tagħna ltaqa' ma' Dr. Mario Cassar sabiex jiċċara xi aspetti marbuta mal-istorja tal-Sinna. Fis-sekli 17 u 18 niltaqgħu ma' ħafna kitbiet ta' barranin li kienu jiżuru Malta, li kienu josservaw li fl-ibliet il-Maltin kienu jitkellmu Malti mimli Taljanizmi u Franċiżiżmi, jiġifieri kliem li ġej mit-Taljan jew mill-Franċiż. Issa, fuq din nixtieq ngħaddi kumment. Taljanizmi, kliem li ġej mit-Taljan, għandna gżuz, eluf ta' kliem li għandna. Franċiżiżmi, jiġifieri meta ngħidu Franċiżiżmi, jiġifieri kelmiet li daħal fil-Malti mill-Franċiż. Ftit li xejn għandna, kif ngħidu bil-Malti toddon fuq ponozzu bajk. Issa, meta nitkellmu fuq il-Franċiżiżmi, ġifieri daw il-kelmiet Franċiżi li daħlu fil-Malti, jien jidhirli li għandna naqsmuhom fi tliet kategoriji. L-ewwel kategorija huma dawk il-Franċiżiżmi li daħlu fil-Malti medjati mill-Isqalli, xi ġifieri? Jiġifieri li ġew fil-Malti mhux direttament mill-Franċiż. Mill-Franċiż għaddew għall-Isqalli u aħna ħadniehom mill-Isqalli mbagħad. Ġifieri ma ġewx direttament minn Franza. Pereżempju l-kelma missier li ħafna jaħsbuha kelma Arbija fil-fatt mhijiex, hija kelma li ġejja mill-Isqalli, missieri li eventwalment ħaduha mingħand il-Franċiżi missier. Jew nkella l-kelma Maltija dublett f'Isqallija ssiba, dublektu, imma ġiet mill-Franċiż dublé. Jew nkella l-kelma Maltija tużżana, aħna ħadniha mill-Isqalli dużana li ġiet mill-Franċiż dużan. U nista' nkompli sejjer. Mela għandna xi ftit Franċiżiżmi fil-Malti li sabu ruħhom fil-lingwa tagħna mill-Isqalli mhux direttament minn Franza, mela medjati mill-Isqalli. Fit-tieni kategorija mbagħad għandna kliem li hu aktar riċenti. Kliem ta' nisel Franċiż imma din id-darba medjat mill-Ingliż. Jiġifieri ma ġiex direttament mill-Franċiż imma sapruħu fil-Malti bis-saħħa tal-Ingliż. Aħna ħadnieh mill-Ingliż u l-Ingliżi jkunu ħaduh mant il-Franċiżi. Sewwa hawnhekk għandna ħafna kliem, ħafna minnu kliem kontemporanju li as-saġġ naħseb daħal fil-Malti iktar mill-qari u mill-istudju aktar milli għax kienu jużaw l-Ingliżi stess għaw Malta. Pereżempju għandna kliem bħal attaché u buffet u bidè u bere li kollu daħal fil-Malti imma ma ġiex direttament mill-Franċiż, sapruħu fil-Malti bis-saħħa tal-Ingliż. Issa, li interessani jiena huwa it-tielet kategorija, hawnhekk qed nirreferi għal dawk il-Franċiżiżmi, għal dawk il-kelmiet Franċiżi li possibilment jew probabbilment daħlu mill-Franċiż direttament, mhux medjati minn xi lingwa oħra. Hawnhekk ħanati xi ftit eżempji li jien naħseb li huma Franċiżiżmi ġenwini, jiġifieri ġew mill-Franċiż direttament. Pereżempju bonjour minn bonjour, u bonsoir minn bonsoir, u portemonnee minn portemonnaie, u siett li tfisser platt li ġiet mill-Franċiż assiett. M'hemmx ħafna minnhom nerġa' ngħid, għalkemm hawnhekk naħseb ikolli ngħaddi rimarka il-mibki Joseph Muscat li kien wieħed mill-ikbar awtoritajiet tal-istorja marittima f'Malta kien ġabar numru ta' termini nawtiċi li għandhom xaqsmu mal-baħar, sewwa huma tbaħħir li jaħseb li ġejjin mill-Franċiż ukoll. U din mhix sorpriża għax Malta kellha konnessjonijiet kbar ma' Toulon u ma' Nizza u ma' Marsilja fi żmien l-ordni. Imma dak ovvjament huwa nerġa' ngħid huma Franċiżiżmi li huma kkonċentrati fuq l-aspett marittimu biss. Issa, il-ftit Franċiżiżmi ġenwini li għandna fil-Malti, minn fejn ġew?
ma ġewx fi żmien il-Franċiżi stess, għax kif tafu l-Franċiżi kull ma damu għaw sentejn u parti kbira minn daw sentejn għattawhom maqfulin assedjati fil-belt. Ġifieri, ma daħalx kliem Franċiż f'dawk is-sentej, il-Franċiżiżmi fil-Malti setgħu ġew minn żewġ sorsi, jew mill-perjodu tal-ordni, minħabba li kienaw preżenza kbira ta' negozjanti baħħara u nies tas-sena Franċiżi jgħixu f'Malta, jew setgħu wkoll daħlu fil-Malti mill-emigranti Maltin li kienu għal xi żmien qattaw snin fl-Afrika ta' fuq, fil-kolonji Franċiżi, bħall-Alġerija u t-Tunezija. Sfortunatament fil-Malti ma għandniex dizzjonarju storiku li jgħidilna l-kliem biex jurina l-kliem meta kien intuża l-ewwel darba jew meta bej wieħed u ieħor daħar fil-lingwa, allura jkun diffiċli ħafna tgħid dal-kliem mill-Franċiż meta se daħal u minn fejn se daħal. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.